Il-politika tal-Partit Nazzjonalista hija dik li pajjiżna verament għandu bżonn, għax hija politika mibnija fuq proposti konkreti biex il-ħaddiema u l-familji kun jistgħu jgħixu ħajja ta' kwalità. Kien dan il-qofol tal-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'intervista li saritlu l-ħadd filgħodu waqt il-programm Analiżi. Araw daqsxejn il-politika tagħna kemm tkun avvanzata. Dak li l-gvern jipprova jagħmel illum jew jgħid li se jagħmel inkun ilna li jednieh sena u nofs sentej qabel. Nibqgħu hekk għaliex il-politika tagħna hija waħda avvanzata, il-politika tagħna hija waħda maħsuba, il-politika tagħna hija waħda illi verament dik li għandu bżonn il-pajjiż għalhekk aħna kburin biha. Huwa qal il-Partit Nazzjonalista huwa determinati li jkompli jressaq iktar proposti konkreti, viżjoni li hija bbażata fuq l-integrità, l-onestà u l-impenn lejn il-poplu Malti wawċi. Bernard Grech semma kif in-nies ma jifilħux aktar bil-popolazzjoni li qiegħda dejjem tiżdied, fejn dan qed iħalli impatt fuq bosta servizzi fosthom fuq is-settur tas-saħħa u anke fuq l-infrastruttura ta' pajjiżna. U għalhekk li l-Partit Nazzjonalista qed jipproponi ekonomija v'viżjoni b'nuqqas ta' dipendenza fuq il-popolazzjoni ta' cheap labor. L-impenn tagħna huwa li mmorru għal mudell ekonomiku ġdid. U issa l-poplu għandu ċertezza qudiemu. Għandu ċertezza illi Robert Abela fil-gvern jibqa' jżid il-popolazzjoni għax m'għandux għażla oħra u jibżgħu jinkwieta min isemmilu ara kif se tindirizza l-popolazzjoni u gvern differenti, nazzjonalista, immexxi minni illi ħadna deċiżjoni li dak li hemm bżonn nagħmluh li nrażnu il-popolazzjoni f'pajjiżna. Aħna ma nebda problemi li naħdmu ma' kull min għandu bżonn f'pajjiżna jaħdem għaliex għandna bżonnu f'ċertu setturi, però ħankun qegħdin nibnu setturi li ma jkollniex bżonn nimpurtaw iċ-cheap labor. Qal il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jibni setturi ekonomiċi ġodda fejn il-ħaddiem ikollu xogħol ta' kwalità u tkun sostnuta l-innovazzjoni fejn fiċ-ċentru tal-ħidma tal-Partit Nazzjonalista jkun hemm l-effiċjenza. Bernard Grech qal li pajjiżna għandu bżonn enerġija nadifa u għalhekk li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem f'dan is-settur ukoll. Huwa tkellem dwar kif in-nies ta' kuljum jitkellmu dwar l-afsa tal-għoli tal-ħajja fejn il-Gvern Laburisti qed jattakka lin-negozji tal-familja. Fid-dawl ta' dan kollu l-Partit Nazzjonalista offra soluzzjonijiet f'dan ir-rigward, iżda l-Gvern ma jridx jisma'. Tibqax tintaxxa il-kola, tibqax tintaxxa iż-żieda tal-għoli tal-ħajja. Meta l-Gvern jintaxxa dik iż-żieda ikun qiegħed inaqqar minn dik iż-żieda li għandu bżonn il-Malti, il-Maltija, kull min joqgħod f'pajjiżna biex ikun jista' jgħix ħajja aħjar biex ilaħħaq mal-ħajja. Qegħdin ngħidulu għejn lin-negozji, għejn lil min allura jimpjega għaliex hu qed joħroġ dik iż-żieda fil-paga għejnu billi tagħtih tax credits, tax benefits. Qal in-nies qed jitkellmu wkoll dwar nuqqas ta' servizz fil-qasam tas-saħħa għax il-Gvern mhux jinvesti biżżejjed u għax il-popolazzjoni ta' pajjiżna żdiedet bla doġġ. Lil dawk il-persuni illi jingħataw iż-żieda fil-benefiċċji meta mhux suppost, rajt li sew dak il-persuni qed jitressqu l-qorti. Imma ma dawk jagħmel l-arja Robert Abela, ma dawk li tom l-400 miljun, dak jibża idaħħalhom il-qorti biex joħdorhom il-flus lura. Qed tarawha d-differenza? Qed tarawha dak li huwa suppost gvern soċjalista, dan huwa gvern tal-kriminali. Kien hawn fejn irrefera għad-deal li sar ma' Vitis u Stewart, deal li seraq lil poplu Malti 400 miljun euro. Robert Abela baqa' qatt ma fetaħ kawża kontra Stewart biex dawn il-miljuni jintraddu lura. Araw dan il-partit kemm huwa ħaj, araw dan il-partit kemm kontinwament għaddej bil-ħidma politika u dan nagħmluh wara nikkonsultaw mal-imsieħba soċjali, wara nikkonsultaw mal-poplu, wara li nkunu qegħdin anke niddiskutu fil-grupp parlamentari, fi gruppi oħrajn, nagħmlu l-politika li inti għandek bżonn.